Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Bartilmew Apostlu. Qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju Ewkaristiku għal ruħ Vitor Buħaġar. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja mqadsa tkun għall-ġnus kollha sakrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. F'dak iż-żmien l-anġlu ġej kellimni u qalli: ejja nurik l-arusa Mart il-ħaruf. U ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja. U rini l-belt il-qaddisa Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla bil-glorja ta' Alla fija. Tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru ilek daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli b'12 il-bib fih u 12 l-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet, l-ismijiet ta' 12 il-tribu ta' uliet Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-Apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsoriali ngħidu flimkien: ħbiebek ixandru il-ġmil ta' saltnatek, ħbiebek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha, is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Ħbiebek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Biex jarfu l-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmil tas-saltna tiegħek, saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għan nisel il-ħakma tiegħek flimkien. Ħbiebek ixandru il-ġmil ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha twajjef dak kollu li jagħmel. Krip il-mulej lejn kull min isejjaħlu
lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa flimkien. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Alleluja, alleluja, alleluja. Rabbi, int li bent Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Filippu sab lil Natanael u qallu: Sibna lil dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom. Ġesu minn Nażaret, bin Ġuseppi. Qallu Natanael: Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret? Ejja u ara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra lil Natanael riesaq lejh, għalih: Ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda għerq fih. Natanael staqsih: Kif sirt tafni? Ġesu wieġbu: Rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbuni, qallu Natanael, int li bent Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: Qiegħed temmen għax qedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Qatt taraw ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: Tassew, tassew ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilgħin u niżlin fuq bien il-bniedem. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju. Rajna fil-verset tas-Salm: Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Jekk inkonna xi idea li l-ħajja tal-Knisja mhux l-eżistenza ta' sempliċement bħala istituzzjoni. Il-ħajja tagħna kif aħna nesperjenzawha fil-ġurnata tagħna ta' kuljum tista' tgħaddi, tista' tixxandar b'mod ieħor jekk mhux permezz tal-istess relazzjonijiet li fihom tiġi jimxandra il-ġmiel tas-saltna ta' Alla permezz tagħhom stess għandna illużjoni kbira. Infatti f'dan il-Vanġelu naraw kif dak li jwassal l-ewwel ħjiel ta' fidi lil San Bartilmew lil Natanael ma kienx għaliex Filippu u mar u għammillu xi raġunament teoloġiku biex ifissirlu xi ħaġa partikolari, le, dak kien bżonjuż u Natanael kellu diġà kien mitluf fih f'dak it-tagħlim. Imma kien jonqsu xi ħaġa waħda, kien jonqsu dik ir-relazzjoni li permezz tagħha tindikalu dak li fuqu kienet jistudja, dak li kien jixtieq jistqar bħajtu li qablu li tennew Mosè u l-profeti seta' jistqarru biss għax kien hemm xi ħadd ieħor li bl-eżistenza tiegħu bħajtu qallu sibnieh lil dak minnu Ġesu ta' Nażaret. U tafu kif ikkonvinċeh? Qallu ejja u ara. U il-Knisja li hija mibnija fuq is-sisien li huma l-Apostli, hija mibnija fuq l-ewwel komunjoni tagħhom ma' Ġesu, fuq relazzjoni li huma kellhom ma' Ġesu. U fil-perċessjoni tagħna ta' dawn in-nies hija li huma nies kbar u hekk huma tassew. Imma imbagħad naħsbu ftit aħna fuq in-nies il-kbar kollha nafu xi ħaġa, fuq l-Apostli kważi ma nafu xejn. Mela minn fejn hija ġejja din il-perċezzjoni tagħna li huma daqshekk kbar dawn in-nies?
propju għaliex l-eżistenza tagħhom kollha kemm hi saret l-istqarrija tar-relazzjoni tagħhom ma' Ġesu, relazzjoni tagħhom ma' Ġesu li aħna li qegħdin hawnhekk qegħdin nipparteċipaw fiha. Imma relazzjoni li issa trid tiġi mxandra permezz tagħna. Kif? Billi aħna nistqarruha f'dak kollu li aħna u mhux biss b'dak kollu li ngħidu. Hekk l-eżistenza tagħna ssir it-tennija mill-bidu sal-aħħar tal-istess imħabba u tal-istess fidi f'dak li għarafna bħala s-Salvatur. U iwa, l-ewwel reazzjoni ta' Natanael, l-ewwel relazzjoni ta' dawk li forsi niltaqgħu magħhom tkun xi tkun reżistenza. Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret, mur u wara. U huma li kellhom fil-perċezzjoni xiex it-tjubija ta' dak kellhom fil-perċezzjoni it-tjubija ta' dak li ġej mxandar lilhom. Għaliex? Għax marru jfittxu mhux biss il-min ħabbhom, imma l-oriġini tal-imħabba ta' min qed iħobbhom. Allura jmorru u jintaqgħu ma' Ġesu. Kemm il-darba aħna nippruvaw nagħmlu strateġija biex inwasslu n-nies għand Kristu. Fuq livell ekleżjali u fuq livell anki familjari. Fader, kif ħan ikkonvinċihom it-tfal imorru l-quddies? Kif ħan ngħidilhom illi dik il-ħaġa mhijiex tajba? Dan huma id-diskors li nisemmew fil-ħajja ta' kuljum. U hekk irridu naħsbu b'moħħna, jrid ikun hemm forma ta' strateġija, imma mhijiex l-ewwel l-istrateġija. L-eżistenza tagħni hija x'għandha dik l-imħabba u iwa ħadd intaqa' ma' reżistenza. Imma mbagħad Ġesu meta jiltaqa' ma' dawk li hu iħobb permezz tal-imħabba tagħna, tafu x'jagħmel? Iżarma lil dak li jkun. Però mhux iżarmah biex iġibu fix-xejn. Iżarmah biex jerġa' jibnieh, biex jerġa' jtieħ forma, biex iwasslu għal xbija, biex fih jieħu x-xbija tiegħu. U tafu kif għad taraw sinjal is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bejn il-bniedem. Għaliex għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli tilejn u niżlin fuq bejn il-bniedem? Għad taraw pont, għad taraw bridge, għad taraw bridge bejn Alla u l-bniedem, bejn il-bniedem u Alla. Hekk jerġa' jtina x-xbija li aħna għandna jkollna fih Ġesu, billi jkun il-mezz ta' kif ilaqqana mal-missier. U fejn rah Natanael, u fejn qed naraw aħna dan il-pont? Dan il-pont rajnieh fuq il-Golgota, rajnieh meta Ġesu kien merfuh fuq is-salib. Narawh u ngħixuh u nesperjenzawh u nagħmlu parti minnu kull fir-reiterazzjoni li aħna fuq dan l-artal nagħmlu tal-istess ġrajja u tal-istess misteru li aħna b'mod sħiħ nipparteċipaw fih, mhux għax nagħmlu xi ħaġa aħna, imma x'nippermettu lil Alla jagħmilna tiegħu. Xi ħaġa li nifhmuha u ma nifhmuhiex għal kollox, li hija tagħna imma ma nipposseduhiex. U hekk insiru aktar ta' dak li aktar irrid jagħti lilu nnifsu f'aktar kemm aħna nxandru il-glorja tas-sema tiegħu, il-glorja tal-imħabba tiegħu lill-oħrajn billi aħna f'ismu miegħu insiru tal-oħrajn. U hekk tikber il-Knisja. Tikber il-Knisja għax aħna neżistu b'dak kollu li aħna, f'dak kollu li hu Ġesu. Hekk inkunu dawl, għax ma nidrux aħna ma Kristu jidher fina. Hekk inkunu l-melħ tad-dinja, għax ma nagħtux lid-dinja t-toma ta' dak li aħna, imma ta' dak li Kristu kien għalina.
Ejjew nitolbu l-mulej tina l-grazzja nkunu dak kollu li huwa iridna nkunu fih, anki jekk jidher impossibbli u diffiċli għalina. Imma għalih m'hemm xejn li ma jistax isir. Għax dak li qed jaħdem fina mhux bil-qawwa tagħna, imma bil-qawwa tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew inwasslu dawn it-talbit tagħna quddiem missierna li jinsab fis-smewwiet. Nitolbuk mulej għal-Papa u l-isfiqiet l-oħra s-suċċessuri tal-Apostli u għall-Knisja kollha biex tibqa' tistqar il-verità kollha sħiħa fik mingħajr kompromessi mad-dinja. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jiġu f'dan is-santwarju jfittxu r-rifuġju tagħhom taħt il-protezzjoni tal-Verġni Mbierka Marija biex jitwassalhom għandek u jsibu l-faraġ tagħhom fik. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li niltaqgħu magħhom. Nitolbuk għalihom biex inti tagħtina l-grazzja li tasal għandhom permezz tagħna. Nitolbuk għal Vitorbu Ħaġar u dawk kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Nbierek Alla għal dejjem. Misteru tal-għallimma u l-bit u l-qsar il-matul u Kristu. Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u l-umiet ma' qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sakrifiċċju ta' tifħir biex nagħtu ġieħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu naqilgħu l-għajnuna tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħellix weħida l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikomplu irriġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennulek l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Nbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Vitor Buħaġar li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Imqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrik, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek,
Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Rix li nidħol taħt is-saqaf tiegħi, stejbis kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiant me ad vitam aeterna. Sanguis Domini nostri Jesu Christi, custodiant me ad vitam aeterna.
għamel mulej li l-qob qalb safja li kellu x-xorb li ħadna x'dan id-don li inti tajtna ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem li tajtna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh ta' għajnuna issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu.